Din li qed naraw fl-istampa hija paġna waħda minn dokument li jissejjaħ inventarju. Il-kelma inventarju tfisser lista. Din hija lista ta' xi ħut mill-kotba li kellu dun Mikil Xerri fid-dar tiegħu. Il-lista tal-kotba ta' dun Mikil Xerri nistgħu nsejħula sors primarju. Din il-lista saret f'Awwissu tas-sena 1799 meta dun Mikil Xerri kien ilu 7 xhur mejjet. Din il-lista allura għandha l fuq minn 200 sena. F'din ix-xandira ser naraw kif ġiet għandna din il-lista. X'nistgħu nitgħalmu dwar dun Mikil Xerri minn din il-lista? U fejn nistgħu immorru biex narawha? Dun Mikil Xerri twielet ħaż-Żebbuġ. Huwa laħaq qassis u beda jgħallem fis-seminarju ġewwa l-Imdina. Huwa kien studjuż fil-fatt laħaq professur u beda jgħallem l-Università ta' Malta. L-Università dak iż-żmien kienet fil-Belt Valletta, allura huwa mar jgħix f'din id-dar li qed naraw ġewwa l-Belt Valletta stess. Din id-dar ġiet mikrija lil Dun Mikil Xerri mill-patrijiet karmelitani tal-Belt. Dun Mikil Xerri jibqa' magħruf l-iktar minħabba s-sem li kellu fil-konfoffa kontra l-Franċiżi. Il-konfoffa nkixfet u Dun Mikil Xerri flimkien ma' grupp ta' Maltin oħra ġew ikkundannati għal-mewt. Dun Mikil ġi xkubettjat f'Misraħ San Ġorġ il-Belt fis-17 ta' Jannar 1799. Ftit sigħat qabel miet, Dun Mikil Xerri għamel testament quddiem in-nutar Giuseppe Bonavita. Testament hija kitba li wieħed jagħmel quddiem in-nutar. Permezz tat-testament, kulħadd ikun jaf x'għandu jsir bil-ġid li jkollha dik il-persuna wara il-mewt tagħha. Hekk insibu li Dun Mikil Xerri ħalla l-kotba tiegħu u anke l-vetrini fejn kienu miżmuma l-kotba lis-seminarju tal-Knisja Maltija. Dun Mikil Xerri kellu b'kollox 509 kotba imqasmin f'ħames vetrini. Il-kotba kienu jittrattaw suġġetti bħat teoloġija, il-filosofija, il-letteratura, ix-xjenza u l-matematika. Dan huwa ritratt ta' waħda mill-paġni tal-inventarju jew il-lista ta' kotba li kellu Dun Mikil Xerri. F'din il-paġna jidru l-ismijiet ta' 19 il-ktieb. Ninnutaw il-lista tal-kotba fuq ix-xelluk u fuq il-lemin hemm imniżżel il-prezz kemm jiswa kull ktieb. Dak iż-żmien il-flus kienu jikkonsistu fi skudi u tari. Sors primarju dejjem jista' jgħallimna ħafna. Jekk pereżempju nħarsu lejn din il-paġna li hija biċċa oħra mill-inventarju tal-kotba ta' Dun Mikil Xerri, naraw ktieb tal-matematika. Fil-fatt, Dun Mikil Xerri kien jgħallem il-matematika. Naraw ukoll fost l-oħrajn ktieb tat-teoloġija. Nafu li Dun Mikil Xerri kien jgħallem ukoll it-teoloġija. It-teoloġija hija studju dwar Alla u jistudja t-teoloġija l-iktar minn ikun qiegħed jistudja biex isir qassis. Fejn nistgħu immorru biex narawh dan l-inventarju? Dan huwa l-bini ġewwa l-Imdina fejn jinsab l-inventarju tal-kotba ta' Dun Mikil Xerri. Dan il-bini jagħmel parti mill-Arkivji Nazzjonali u jinsab fit-triq Villenjon ġewwa l-Imdina stess. Dik kienet ħarsa qasira lejn l-inventarju tal-kotba li kellu Dun Mikil Xerri. L-inventarju huwa sors primarju u għalhekk jista' jgħallimna ħafna dwar Dun Mikil Xerri
u żminijiet li kien jgħix fihom.